Is-Sibt filgħaxija l-Partit Laburista organizza l-ewwel laqgħa biex jiġu diskussa id-drittijiet ta' koppji, individwi u familji fejn hemm membri omosessuali, bisessuali u transgender. U waqt din il-laqgħa il-mexxej Laburista Joseph Muscat ħabbar proposti biex dawn il-persuni jiġu mħarsa u jingħataw dak li huwa tagħhom bid-dritt. Gvern ġdid ikollu persuna politikament responsabbli mill-qasam tal-libertajiet ċivili u ugwaljanza. L-irwol ta' din il-persuna se jkun li jimbotta l-qudiem il-libertajiet ċivili u l-ugwaljanza f'pajjiżna għal persuni omosessuali, bisessuali u transgender. Jitwaqqaf kunsill konsultattiv fejn bil-parteċipazzjoni tal-għaqdiet mhux governattivi dan jagħti pariri lill-Gvern dwar kwistjonijiet li jittrattaw lil dawn il-persuni. Li jfisser li kemm il-liġijiet li ħankun qegħdin nipproponu across the board jkunu qegħdin ħarsu lejha dan il-konsil konsultattiv u jipproponi mod orizzontali bidliet li nemnu li jkun hemm bżonn li jsiru, kif ukoll meta ħaniġu biex nidraftjaw liġijiet bħalma ħankun qed nipproponi naw ftit tal-ħin ieħor, dan il-kunsill konsultattiv ma tkunx konsultat il-persuni l-NGOs f'dan il-qasam ma jkunux konsultati bħala an afterthought jew xi ħadd id-draftja xi ħaġa u mbagħad nagħmlu presentation ta' malajr u mbagħad naraw kif nerġgħu niġu lura lemma jkun hemm konsul konsultattiv f'dan il-qasam biex flimkien mal-persuna, mal-Ministru, Segretarju Parlamentari responsabbli mill-drittijiet ċivili u mill-ugwaljanza naslu mal-ewwel kemm jista' jkun malajr għal l-aħjar drafts possibbli. Jitwessaw ukoll il-poteri tal-Kummissjoni dwar l-impjiegi biex tirrifletti l-ħarsien minn diskriminazzjoni minħabba l-orjentazzjoni sesswali u mhux biss dik minn opinjoni politika. Mal-Kunsill Konsultattiv, Gvern ġdid jeżamina l-kwistjoni dwar l-iffirmar tal-Protokoll numru 12 li jiżgura li ma ssirx diskriminazzjoni kontra persuni minħabba l-orjentazzjoni sesswali tagħhom. Il-Kunsill Konsultattiv se jkun qed jgħin lill-persuna politikament responsabbli biex inħarġu l-aħjar abbozzi possibbli għal żewġ liġijiet speċifiċi. L-ewwel, liġi li tirregola l-identifikazzjoni ta' persuni transgender. It-tieni, liġi li tagħti dritt għall-unjoni ċivili bejn koppji tal-istess sess. Da qegħdin nagħmluh b'konvinzjoni, mhux qegħdin nagħmluh dwar kwistjonijiet elettorali. Jekk tistaqsuni lili it-trebbaħ jew it-tellef il-voti, ngħidilkom onestament ma nafx. Aktar minn hekk onestament ma jinteressanix. Din hija xi ħaġa li nemmen fija, nemmnu fija aħna bħala moviment. Ma naħsibx li wkoll għandha tkun sitwazzjoni fejn xi ħadd idaħħalha mit-tieqa wara l-elezzjoni ma ngħidu xejn u mbagħad nirranġaw, naħseb sa dak it-tip ta' politika isma' titkellem xejn imma mbagħad noqogħdu nirranġaw xi ħaġa wara spiċċa dan huwa commitment ċar u pubbliku li qed jieħu dan il-moviment. Ħankunu qegħdin nikkonvinċu lil min ma jaqbilx miegħu biex nuru kif dan huwa fil-fema tagħna libertà ċivili li hija dritt uman illi indaħlu. Joseph Muscat qal li ser ikun hemm nies li se jippruvaw ibeżżgħu minn dan kollu. Iżda f'dan il-qasam ukoll jispikka il-messaġġ li Malta hija tagħna lkoll. Ħankunu lesti li nikkonvinċu u qegħdin nagħmlu dan b'wiċċna minn quddiem għaliex il-ħsieb tagħna dejjem kien hekk, kompla jevolvi u ħanħarsu l-quddiem li flimkien mal-komunità LGBT u rappreżentanti ta' din l-istess komunità naslu biex mhux biss Malta tkun tagħhom ukoll, imma Malta tkun tagħna ilkoll. Grazzi ħafna.